irrid norqod. Il-ħin spiċċa wasal iż-żmien għall-kolazzjon, Steffi. Irrid norqod. Tajjeb. Hawn il-ġugarell favorit tiegħek, Steffi. Orqod tajjeb, Steffi. Grazzi, pa. L-għodwa tajba, Ivan. Hello, il-pizza lesta, int bil-ġuħ? Jekk xi ħadd jistaqsi, jien qatt ma kont hawn. Tajjeb. Steffi waqfa. Steffi biżejjed waqaf jekk jogħġbok. Waqaf. Trid tibdel issa. Inti mxarba ħafna. Steffi, x'ġara għaliex kont fil-pixxina? Għadni kif waqajt, ma niftakar xejn. Dak stramp ejja, Steffi. Grazzi, pa. Se nkun fil-kamra tiegħi. Se nistrih ftit. Steffi, x'qed tagħmel u tard? X'qed tgħid? Waqfa! Steffi, ejja lura fis-sodda, huwa l-ħin tiegħek biex torqod.
stenna sekonda. Hej, Steffi, x'qed tagħmel? Kulħadd rieqed itfi dan. Oka, Steffi, biżżejjed wasal iż-żmien li torqod. Il-lejl tajjeb u ibqa' fis-sodda din id-darba. naraħ sew, hija Steffi. Steffi, biżżejjed waqaf, jekk jogħġbok waqaf, jekk jogħġbok waqaf. X'inhu għaddej, Steffi qed timxi fil-ħolm għaliex għandek il-borża tiegħek huwa kmieni wisq għall-iskola. Huwa pjuttost dlan barra, ejja mmorru d-dar għal sodda sħuna. Ħolm ħelu, għażiża tiegħi, se nibqa' hawn biex niżgura li Steffi tibqa' kwieta fis-sodda tagħha. Well done! Issa ejja npoġġuhom kollha flimkien. Talaġeb. Hej, tista' tmur tilab x'imkien ieħor? Okaħ, aqbada. Opsi! Oħle, il-pupa tiegħi. Jiddispjaċini ħafna dassa. Tinkwetax se nippruvaw insibu l-pupi tiegħek. Tassew? Ara, x'inhu dak? Aġġel, diġ nimmissja l-pupi tiegħi. Ejja, Steffi! Dan jidher kisa ħafna. Ara, forsi l-pupi tagħna hemm. Dan huwa ġugarel ta' klib il-baħar. Naħseb li hawn. Ma naħsibx li din hija pupa, hija biss ballun. Għandna 3 oħra ejja niċċekkjaw. Lanqas pupa biss il-jumfant. Forsi hija din?
Fl-ixkun ta' trabi, sew din mhix pupa. Din hija l-aħħar ċans tagħna, ejja naraw x'hemm ġewwa. Hija biss borża mhix pupa. Marija qed nimmissjaw banju ieħor ejja niċċekkjaw. Iżva. Gadwa, Sibna l-ewwel żewġ pupi ta' dasa. ejja nieħduhom. Dasa, sibna żewġ pupi tiegħek. Well done! Okay. Grazzi, bniet fadal waħda. Steffi, naħseb li l-pupi ta' dasa jistgħu jkunu hemm ġew. Ejja niċċekkjaw ġewwa. Steffi, forsi l-pupi huma hawn ġew. Iva, ejja niċċekkjaw. Sibt xi ħaġa, Jien ukoll sib xi ħaġa. imma dawn mhumiex pupi. Imma dawn mhumiex pupi. Ejja niċċekkjaw għal xi ħaġa oħra. Le, fejn huma? Ħarisna kullimkien. Ma nistgħux insibuhom. Sibna żewġ pupi oħra. Dasa sibna żewġ pupi oħra. Grazzi, bniet, fadal żewġ pupi oħra. Tajjeb. Oj, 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 oj. Wow. Ejja naraw jekk hemmx pupi hawn. Oh, hija biss karozza. Naħseb li sibtu. Oh, hija biss ġugarel żgħir. L-aħħar ċans. X'inhu dak? Hora, sibt pupazz imma wieħed biss. Ġibtni. Sibt pupazz ieħor. Xogħol tajjeb, Marija. Fl-aħħar sibna l-aħħar żewġ pupazzi. Dasa, sibna l-aħħar żewġ pupazzi. L-aħħar pupazz. Grazzi tal-li sibtuli l-pupazzi tiegħi. Dasa, aħna sorħ li kissirna t-torri tas-sodda tiegħek. Gus, kun żgur li tammettu l-iżbalji tagħkom. U għajn l-ħaddieħor. Bniet, ejja nilabu bil-ballun waqt li l-pupazzi tiegħi qed jorqdu. Tajjeb. Oh le, mhux dan mill-ġdid. Taf xiex aħjar immur għand il-pupazzi tiegħi. U għandna nsibu post aħjar biex nilabu bil-ballun. Ejja mmorru. Il-pupazzi tiegħi. Oopsies. Oh, le fejn marru l-karozzi tiegħi? Tinkwetax għalex se nsolvuha hux sħabi?
Żgur se nsibu l-karozzi kollha tiegħek. Stenna għalina hawn se nkunu veloċi. Għandi bżonn il-karozzi tiegħi. Fejn se nsibu dawn il-karozzi kollha? Naħseb li għandna ninfirxu. Idea kbira. Fejn sejjer? Qed infittxu l-karozzi ta' Alex. Nista' ninaqat magħkom? Żgur tista'. 1, 2, 3 ejja. Nistaqsi fejn jistgħu jkunu dawk il-karozzi. Ajma. Din id-duk hija daqshekk ħelwa. Ix waqqaf il-ħakma mhux għalhekk li qiegħed hawn. Hekk hu għal kollox insejt. Għandi nfittix il-karozzi jistgħu jkunu f'dawn il-pools. Ejja nfaqgħu l-balluni kollha. Ma nara l-ebda karozza hawn. Ejja niċċekkjaw li jmiss. L-ebda karozza hawn ukoll. Forsi l-karozza hija floorbeat? Le, mhux hawn, ejja niċċekkjaw li jmiss. Dan huwa foam jew krema tqaxxir. Il-karozza hija hawn. Wow, sibt il-karozza. Imma hija daqshekk maħmuġa. Għandi nagħmel xi ħaġa. Iva, dan se jagħmel. Issa lest għandi nħaffef u nwassal din il-ħaġa lil Alex. Alex, sibt il-karozza tiegħek. Grazzi. Fejn huma dawk il-karozzi? Nistaqsi xem ġewwa. Sibtuha. Għandi niġbed il-virġi biex il-blalen jaqgħu. Ejja nagħmluha. Qed taħdem. Il-karozza. L-aħħar waħda. Għandi nerġa' nwassala lil Alex. Alex, hawn il-karozza safra tiegħek. Grazzi ħafna, Marija. Ta' xejn. Kaxxi sbieħ ħafna. Tisma' dak? Xi ħaġa hija ġewwa. X'inhu dan? Is-serb. Issa t-tieni. X'ġara? Slime? Kessaħ, imma mhux dak li qed infittex. Ejja niċċekkjaw din. Sibt xi ħaġa. Iva għamiltu. Ejja nerġgħu lura għand Alex. Alex hawnhekk hawn il-karozza tiegħek. Xogħol tajjeb.
Għandi bżonn insib dik il-karozza, ejja niċċekkjaw dawn il-pools. Xejn hawnhekk. Ejja nippruvaw in-numru 2. L-ebda karozza hawnhekk. Ejja nippruvaw mill-ġdid. L-ebda karozza hawnhekk, ejja niċċekkjaw dik il-blu. Oka, ejja niċċekkjawha. Sibtuha. Għalex se jkun kuntent. Il-karozzi kollha huma hawn. Dejjem għajnu lil xulxin.